L-avukati tal-familja Caruana Galizia ppreżentaw ittra ġudizzjarja fil-qorti fejn qegħdin jitolbu biex l-Istat jieħu l-miżuri neċessarji li waslu għall-inkjesta pubblika. Dan sabiex jiġi stabbilit jekk l-Istat Malti hux qed jimxi mal-obbligazzjonijiet tiegħu biex tiġi protetta l-ħajja skont il-Konvenzjoni Ewropea għad-Drittijiet Umani kif huma inkorporati fil-liġi Maltija. L-ittra ġiet ippreżentata fil-primawla tal-Qorti Ċivili fil-ġurisdizzjoni tal-Qorti Kostituzzjonali fi St. Peter, Matthew, Andrew u Paul Caruana Galizia u hija indirizzata lejn l-Avukat Ġenerali, il-Ministru tal-Ġustizzja u l-Prim Ministru. Jingħad li l-inkjesta pubblika għandha tinkludi l-obbligazzjoni li jiġi investigat jekk il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia setax jiġi evitat u jekk l-Istat mexiex mal-obbligazzjonijiet tiegħu li jieħu l-miżuri neċessarji. Dan fid-dawl ta' ċirkostanzi li indikaw li Caruana Galizia kienet fil-periklu u sabiex ikun mifhum jekk hija ngħatax il-protezzjoni mistennija u neċessarja. L-inkjesta għandha wkoll tinvestiga jekk il-proċeduri, il-proċessi u l-istrutturi amministrattivi kienu suffiċenti li jindikaw jekk l-Istat kienx jaf dwar il-periklu li Daphne Caruana Galizia kienet tinsab fih u jekk kienx hemm biżżejjed strutturi li kellhom jindikaw li kellhom isiru miżuri ta' protezzjoni u fl-assenza jinvestigaw kif dawn il-proċeduri, proċessi u strutturi jistgħu jissaħħu. In-nuqqas tal-awtoritajiet kompetenti li jaħtru persuni indipendenti u imparzjali biex jagħmlu investigazzjoni xierqa ma ħallit lill-familja Caruana Galizia l-ebda għażla ħlief li jibdew proċeduri legali kontra l-persuni responsabbli u s-sitt littra li kienet iffirmata mill-avukati Jason Azzopardi, Yves Borg Costanzi u Therese Comodini Kakija.